Fil-budget li ġej, Gvern Laburista ser jerġa' jżid il-pensjonijiet. Ħabbar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika fiċ-Ċentru Laburista fil-Pjetà fejn spjega li dan huwa possibbli grazzi għal ġid li qed joħloq pajjiżna ta' kull sena. Fil-fatt hekk kif din il-ġimgħa nagħlqu l-kotba tas-sena li għaddiet kien hemm konferma li l-ekonomija reġgħet kibret b'6.6%. Dan ifisser li ta' kull sena pajjiżna qed jiġġenera iktar minn 12 biljun euro f'ġid, ġid li jista' jintuża għal benefiċċju tan-nies. Nies kantaw minn qed jgħid isma' x'ħadd għamlu fil-budget għadu Marzu ma nista' ngħidilkom fil-budget ta' Ottubru li ġej nerġgħu nżidu l-pensjonijiet tiegħi. Nerġgħu nżiduhom il-pensjonijiet. Il-Prim Ministru spjega li dan il-ġid qed jgħin sabiex ikompli jonqos in-numru ta' nies li jinsabu fi stat ta' faqar. Illum in-nies f'ċaħda materjali huma in-nofs ta' dawk illi sibna ġifieri aħna l-faqar diġà naqqasnieh bin-nofs. Madankollu, minkejja li l-persuni fi stat ta' faqar illum niżlu għal 14,000, il-Prim Ministru xorta tenna li dan mhux biżżejjed u għalhekk li l-Gvern qed jagħti importanza l-edukazzjoni, ix-xogħol u x-xibka soċjali hekk kif dawn huma l-għodda essenzjali sabiex ikompli jkun miġġieled il-faqar. Sostna wkoll li pajjiżna għandu jagħmel bidla oħra din id-darba għal karozzi elettriċi. Dan hekk kif grazzi għal bidla fil-ġenerazzjoni tal-elettriku, il-Gvern neħħa 90% tal-elementi tossiċi fl-arja u issa jifdal biss dak l-10% ġenerat mit-trasport li juża d-diesel jew il-petrol. Madankollu l-Prim Ministru tenna li l-bidla għal karozzi tal-elettriku titlob pjan għaqli. Jekk inti tipplagja l-karozza d-dar, inti l-kont ħajolilek. Għatajt mela sewa, ma qed noqgħod nixeller isek qed tixel air condition bil-lejl għall-argument. Ma dan qed nixelu l-ħin kollu, ma dan x'affarijiet huma. U rridu allura jkollna skemi li permezz tagħhom jekk inti tixtri karozza u ħad iċċarġja id-dar f'ċertu ħinijiet, inti ma tħallas daqshekk. Intant il-Prim Ministru fakkar kif il-bidla għal Power Station il-ġdida b'differenza għal Partit Nazzjonalista li tant tajjat kontrija kompli tagħti iktar sens lil pjan fit-tul ta' dan il-Gvern. Intom tafu li kieku ma kenniex il-Power Station il-ġdida, din il-qalba l-elettriku ma nistgħux nagħmluha għax il-Power Station ta' qabel kienet żejra wis biex tiflaħali jaħbib tagħna. Dwar il-ftuħ tal-Università Amerikana f'Malta b'investiment ta' 25 miljun euro, il-Prim Ministru qal li dan jirrifletti d-deċiżjonijiet għaqlin li qed jieħu dan il-Gvern. Il-Prim Ministru sellem ukoll il-ħidma tal-President Mary Louise Colero Preca filwaqt li tkellem dwar in-nomina tat-Tabib George Vella. B'reazzjoni għal kummenti tal-Partit Nazzjonalista dwar l-għażla tat-Tabib Vella, il-Prim Ministru fakkar kif dan il-Gvern ħares lejn il-kwalitajiet tal-persuna u mhux lejn il-kulur politiku. Eżempju ċarta dan kien meta l-Gvern aċċetta n-nomina tal-kap tal-Oppożizzjoni biex jaħtar lil Dr. George Fizzler bħala kummissarju għall-Standards. Qal il-Prim Ministru. Mod sħiħ aċċettajna il-kariga tal-Oppożizzjoni. Bl-istess mod morna għan-nomina ta' Dr. George Vella mhux għax qadna ngħidu ġej minna Laburista jew hekk, għax nemnu li huwa l-aħjar persuna biex jaqgħad lil pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.